Inawgurat Għajn, il-proġett li ra roundabout mitlu għal diversi snin bejn ir-Rabat u l-Imtarfa tinbidel fl-ewwel ċentru tal-konservazzjoni tal-ilma f'pajjiżna. Kien il-Ministru Konrad Mizzi, segretarju parlamentari Ian Borgi li inawgurawh. Dan il-proġett li konsisti f'binja edukattiva, zona ta' rekreazzjoni u ġibjun li jessa ma' 7 miljun litru ilma illi jinżel minn naħat ta' Dingli kien instigat minn diversi fatturi. B'mod partikolari iż-żona tal-madwar, kif spjega d-diżinjatur tal-proġett Mario Cassar. Huwa proġett li dejjem xtaqna namalgamaw id-diżin fejn id-diżin jaħdem tali li joħroġ l-element edukattiv minnu. Meta ngħid instigat tal non-intenzjonat, aħna f'moħħna kellna it-tfal, speċi it-tfal li kien hawn nuqqas fejn jekk jiena rrid nagħlem it-tfal għaliex għandhom jibżgħu għal riżorsa li hija l-ilma naturali u daqshekk prezzjuża lejna. Dan il-proġett joffri diversi attrazzjonijiet differenti mirati l-aktar lejn it-tfal sabiex jitalmu iżjed dwar l-importanza tal-konservazzjoni tal-ilma. Kif spjegalna Manuel Sappiano illi mmexxa dan il-proġett. It-tfal ikunu jistgħu jaraw iċ-ċiklu tal-ilma kif jaħdem il-water cycle, il-kontaminanti kif jaffettwaw l-ilma, x'jiġri meta wieħed jibni b'mod ħażin ħanejdu hekk u allura jkun hemm l-arar. Il-proġett kien l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għall-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kif jgħid Daniel Azzopardi, il-kap eżekuttiv. Qed noħorġu dan il-proġett li waqsu możajk ta' diversi affarijiet differenti bħal storja, edukazzjoni u rekreazzjoni għan-nies tal-madwar u pubbliku ġenerali, illi fih ikun jista' iġib b'mod iktar viżiv l-specificities tal-pajjiż vis-à-vis ilma. Dan il-proġett huwa biss il-bidu ta' proġetti oħra marbuta mal-konservazzjoni tal-ilma li tkellem aktar dwar din il-ħidma il-Ministru Konrad Mizzi. Il-proġett li jmiss se jkun Chadwick Lakes. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed inħabbru id-diżinji ta' kif ġej Chadwick Lakes b'mod naturali u li jirrispetta l-ambjent. Dawn huma inizjattivi pożittivi li l-familji Maltin u Għawċin iridu. Apparti tfal se jibbenefikaw minn dan il-proġett ir-residenti tal-madwar li għal żmien twil ma kellhomx żona ta' rekreazzjoni għal is-segretarju parlamentari Ian Borgi. Hawnhekk għandna żona li qiegħda tiġi riġenerata, żona li għal ħafna żmien tħalliet mitluqa u permezz ta' dan l-ispazju miftuħ issa il-familji jistgħu jgawdu aħjar l-ambjent tal-madwar. F'dan il-proġett kienu nstabu ammont kbir ta' sejbiet storiċi fejn il-pjanti kellhom jinbidlu għal diversi drabi sabiex is-sejbiet jiġu inkorporati fil-proġett innifsu.